F'laqgħa li saret għall-Kunsillieri u l-kandidati tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ġew diskussi temi ta' natura importanti sabiex l-elezzjonijiet ta' Ġunju li ġej ikunu ta' suċċess. Preżenti fid-Dar Ċentrali kien hemm ukoll rappreżentanti tal-kumitati sezzjonali minn diversi lokalitajiet. Matul din il-laqgħa ġie spjegat fiex waslu l-preparamenti għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Filwaqt li dawk preżenti kellhom l-opportunità jiddiskutu il-ħidma li hemm bżonn issir f'dawn ix-xahrin. L-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali madwar Malta u Għawdex se jsiru fit-8 ta' Ġunju mal-votazzjoni għall-Parlament Ewropew. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm is-Segretarju tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino li jirriferi għad-diskurs li għamel il-ħadd il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fejn tkellem dwar l-importanza li kulħadd isemma leħnu bil-vot tiegħu. Michael Piccinino fisser kif il-Partit Nazzjonalista għamel differenza kbira fil-lokalitajiet u din id-differenza pożittiva tista' tkompli tissaħħa jekk kulħadd joħroġ jivvota fl-elezzjonijiet ta' Ġunju lill-Partit Nazzjonalista li jagħti garanzija ta' ambjent aħjar u li r-residenti jiġu tassew l-ewwel. Chris Said, ix-Shadow Minister għall-Gvern Lokali, spjega li l-elezzjonijiet ta' Ġunju se jkunu opportunità biex in-nies jeliġu lil min iridu li jirrappreżenthom u jekk ikun hemm min ma jivvutax ħadd ieħor jispiċċa jivvota għalih. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll il-Campaign Manager Karl Guder, id-Direttur tal-Elkom Alex Vassallo, kif ukoll Charles Bonello, Koordinatur tal-Partit Nazzjonalista għall-Kunsilli Lokali.